Il-Partit Laburista qed jistenna li l-Baġit 2012 ma jippermettix aktar piżijiet fuq il-familji u n-negozji. Il-kelliem ewlieni Laburista l-Finanzi Carmenu Vella semma kif bejn l-2006 u l-2010 l-inflazzjoni kienet ta' 9.5% waqt li l-pagi għolgħu biss b'5%. Carmenu Vella qal li l-Enna Malta, għal kontrarju tal-Prim Ministru, qed tantiċipa li se jkun hemm roħs fil-prezz taż-żejt. B'dan ir-raġunament il-Gvern għandu jraħħas il-kontijiet u mhux jgħid li qed jinċentiva lin-nies billi jolli l-kontijiet biex jixtru l-pannelli jew biex ma jħallux l-air condition mixawl. Il-poplu kollu it-taxpayer għandhom dritt ikunu jafu dak kollu li jkun għaddej u ma tistax toqgħod taħbi minnhom, trid tkun onest u trid tkun trasparenti. Minn dan il-budget biex inkunu verament bil-għaqal aħna qed nistennew illi il-Gvern irid jindirizza l-ekonomija, il-familji u n-negozji. Il-kelliem ewlieni Laburista l-Iżvilupp Ekonomiku Charles Manġon tkellem fuq il-ħtieġa li tkun mejjuna l-industrija. Din l-għajnuna tista' tingħata biss billi titnaqqas kemm il-burokrazija kif ukoll l-ispejjeż li ħoloq il-Gvern stess. Il-qasam ekonomiku nistennew il-Gvern li jindirizza l-weakness strutturali li jeżistu fl-ekonomija tagħna biex din tikber, toħloq l-impjiegi u tiżviluppa fis-ċirkostanzi preżenti. U li huma weakness strutturali li mhumiex affettwati minn dak li qed jiġri barra minn pajjiżna. L-Europarlamentari Laburista Edward Cicluna refera twissijiet li jagħmel il-Kummissarju Ewropew għall-Ekonomija Olli Rehn lil Malta dwar id-deficit eċċessiv. Appella l-Gvern biex jieħu din it-twissija bis-serjetà. Id-differenza hija li issa il-Kummissjoni għandha poteri kbar iżjed, għandha snin u ma tistax titwaqqaf fil-proċeduri tagħha. Jekk dan fi żmien 6 xhur ma jitwaqqafx l qegħdin jgħidu, ikollna niddepożitaw bħala sanzjoni, bħala pena 12 miljun euro bl-imax. Wara 6 xhur nitilfu l-imax u wara 6 xhur oħra nitilfuhom għal kollox. Ġifieri hemm pieni kbar li jrid jifhimhom. Il-Partit Laburista temm jgħid li l-Gvern għandu jagħti każ ta' twissijiet mill-Unjoni Ewropea u mill-Aġenziji Internazzjonali ta' Kreditu kif ukoll ta' rapporti mill-Awditur Ġenerali li juru nuqqas ta' għalfi tmexxija. F'intervista fuq il-ġurnal The Times, 3 kapijiet eżekuttivi ta' 3 kumpaniji ewlenin f'Malta, il-Playmobil, Trelleborg u Tully Products, qalu li l-mod kif il-Gvern qiegħed iżid il-kirijiet tal-art tal-fabbriki flimkien marrati eżorbitanti tal-enerġija qed inaqru fil-kompetittività ta' Malta. Andy Gettisi ta' Tully Products stqar li hawn 3 kumpaniji li rridu jespandu l-operat tagħhom f'Malta u jimpjegaw aktar ħaddiema imma issa dawn il-proġetti twaqfu. 40 sena ilu għal Gettisi il-priorità tal-Gvern kienet illi joħloq l-impjiegi, imma llum il-priorità għall-Gvern hija li jabbi kemm jiflaħ spejjeż fuq l-industrija. Il-Managing Director tal-kumpanija Trelleborg, Martin Hignett, qal f'intervista mat-Times li l-kumpanija tiegħu ser tispiċċa tħallas għal enerġija id-doppju ta' dak li qed iħallsu 17 il-fabbrika ta' Trelleborg imferxin mad-dinja kollha. Qal l-investiment li kien ser isir f'Malta twaqqaf u x-xogħol li kienu ser jieħdu l-ħaddiema Maltin issa mar lejn l-Iżvezja u l-Polonja. Il-Managing Director tal-Playmobil Malta, Helga Ellul, stqarret li l-inċentivi tal-Gvern lill-industrija biex din issib soluzzjonijiet alternattivi għall-enerġija mhumiex adegwati. Hija qalet li l-investimenti li l-Playmobil għamlet fl-impjanti tagħha huma ferm akbar mill-ispejjeż li jagħmel il-Gvern biex bnienhom il-fabrika. Issa qalet Helga Ellul il-Gvern qiegħed jipprova jagħti valur lil dik l-art li kien huwa stess li offra biex inħolqu l-impjiegi. Helga Ellul qalet li l-Gvern qed jieħu lill-industrijalisti for granted. Dan ma jfissirx li huma jridu jitilqu minn Malta, iżda jfisser żgur li dawn l-industri mhux ser ikomplu jespandu u jekk ma jespandux, l-industri ser jaqgħu lura. Andy Gettisi ta' Tully Products qal li dawn it-twissijiet qegħdin isiru għaliex jixtiequ li Malta tirnexxi u tattira investimenti ġodda leha. Andy Gettisi qal li huma m'għandhomx jaqsmu mal-politika u lesti jaħdmu ma' kulħadd. L-ewwel każ seħħ il-ġimgħa filgħaxija fit-8:09. Il-Pulizija kienet informata li raġel Skoċċiż ta' 74 sena li kien miexi fi triq l-Imsell San Pawl il-Baħar waqa' meta kien tiela fuq il-bankina. Huwa kellu jdaħħal l-isptar u għalkemm fil-bidu kien f'kundizzjoni ta' saħħa stabbli matul il-lejl qaleb allar u s-sibt filgħodu tilef ħajtu. It-tieni inċident seħħ l-ħabta tal-kwarta ta' filgħodu bejn il-ġimgħa u s-sibt. Raġel barrani resident iċ-ċentru miftuħ tal-Marsa miet wara li ttajjar minn karozza fit-triq Aldo Moro. Ir-raġel minflok uża l-bridge qasam it-triq u intlaqat minn vettura Volkswagen Passat li kienet qed tinsaq minn żagħżugħ ta' 28 sena minn Santa Venera. In-nazzjonalità tal-vittma baqgħet mhux magħrufa. F'każ ieħor is-sibt filgħodu anzjan ta' 76 sena ittajjar minn karozza Hyundai fi triq Xortinu Ħażebbuġ.
Meta ttieħed l-isptar ir-raġel ġie ċertifikat li sofra ġrieħi gravi. Is-sewwieq tal-vettura kienet tfajla ta' 22 sena minn ħażebuġ stess. Sa dan it-tant permezz ta' awtopsja kien stabbilit li r-raġel li miet meta kien qed ibajjat f'dar fi Sqaq Sampuża bil-Kirkara il-ġimgħa war nofsinhar miet wara li taħ attakk tal-qalb.